Id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi magħruf bħala id-Dajer se jżomm b'mod permanenti n-numru ta' assistenza 1575 u 1576 li kienu ġew varati fi żmien il-pandemija, ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-Dialogu Soċjali Andy Ellul waqt żjara li għamel fl-uffiċini ta' dan id-dipartiment fil-Belt. U għafakkar li fl-2020 fis-sena meta l-pandemija kienet fl-eqqel tagħha daħlu madwar 45,000 telefonata flimkien ma' eluf ta' emails li rċieva dan id-dipartiment. Dan is-servizz ba' jintuża bil-kbir mill-ħaddiema u minn min iħaddem anke s-sena li għaddiet meta daħlu madwar 30,000 telefonata għand dan id-dipartiment. Daw ħadmu tajjeb waqt il-pandemija biex tajna informazzjoni kemm lil ħaddiema u kemm lil min iħaddem niftakru l-pandemija kif bidlet id-dinja tax-xogħol u allura n-nies kellhom fejn jirrikorru biex jieħdu parir dwar id-drittijiet tagħhom dwar l-obbligi tagħhom u allura issa ġala darba dan il-proġett pilota ħadem fl-aktar żmien fejn il-pajjiż kellu bżonn, issa d-Dipartiment iddeċida li jestendih b'mod permanenti. Intant tħabbar ukoll id-Dajer nieda sit elettroniku ġdid. Is-sit bl-iżem ta' postedworkers.gov.mt jgħin lil dawk il-ħaddiema li jiġu minn barra minn Malta sabiex jaħdmu f'pajjiżna għal perjodu qasir. Dan is-sit innovattiv għandu filmat li jgħin lil wieħed jaraf x'għandu jagħmel qabel u meta jiġi jaħdem ma' Malta. Dan id-dipartiment qed jaħdem sabiex dan is-sit elettroniku ikun disponibbli f'aktar lingwi sabiex jilħaq lil aktar nies.